L-ideja bdiet jisu daqqat 4 snin ilu, jien għandu passjoni straordinarja għal-ġebla Maltija lokali. Jidhru tal-karti iżda magħmula mill-Franka. Il-kapaċità artistika ta' Antoine Farrugia fl-iskultura tqarra applajn b'mod straordinarju. L-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta tippreżenta dan ix-xogħol uniku fl-esebizzjoni It's All Paperwork li qed tittella fil-binja tal-Parlament taħt il-patroċinju tal-Ispeaker tal-Kamra l-Onorevoli Angelo Farrugia. L-esebizzjoni ġib it-titlu ta' It's All Paperwork. U dan għaliex meta Antoine kien beda xogħol fuq dan, meta u kien qed jipprova jsib il-limiti tal-ġebla tal-Franka, ix-xogħol beda jiġi jisu irqiq daqs karta. U dan ix-xogħol beda xi 4 snin ilu u konna nirreferu għalihom jiena u bħala il-karti. Jien nieħu gost nieħu dan il-materjal li ħafna estremità fi bħal tara hawnhekk, qed tara l-ġebla li jtqila ħafna għalkemm huwa materjal fraġli ħafna. Huwa tqil ħafna imma kważi warajk qed tara ħitir, hemmhekk qed tara ħitir. Qed tifhem, qed tara forma ta' karta li għalkemm hu fraġli, ippolixjat bħall-irħam u bħal kwalunkwe materjal ieħor, bħal kwalunkwe ġebel ieħor li huwa iktar qiebes bħal żon orwek. Kun hemm ħafna disin. Imma ġieli jkun hemm ukoll li anke l-ġebla stess kważi tkellmek. Ġieli nara ġebla partikolari, mmur nixbor nkun ġanaf x'għan nagħmel ġa fija. Għandi 4 minnhom li huma vertikali li kont għadna sibt il-metodu kif nippolixxja l-ġebla. U din vertikali u kollha magħmulin minn ġebla waħda, dawn li qed naraw hawnhekk kollha magħmulin minn ġebla waħda. U meta ġejna biex nagħmlu l-exhibition mal-VCA, bdejna nippruvaw niffurmaw idea kien hemm il-kuratriċi tiegħi Melanie Erickson għaliex ma tkomplix fuq il-proġett tal-karta. Meta ġiet din l-okkażjoni tal-eżibizzjoni mal-Valletta Cultural Agency, iddeċidejna li Antoine ikompli jirriċerka u jevolvi aktar fuq din it-tema u li ħareġ ix-xogħol li ħareġ huwa kważi ngħidu hekk logħob fuq kif tista' wieħed jara forom tal-karti, hawn l-origami, hawn scrolli tal-karti, hawn karti kważi jtiru u kollox huwa relatat mal-karta. Ma hawnhekk qed nuri s-sabiħ tal-ġebla, dak li hu sabiħ fil-ġebla. Jien naħseb li dan il-medium aħna l-Maltin mesta nibdew nirrispettaw ftit iktar għax lejt li abbandonajna wisq, armejna wisq u jaru sarsa li xi darba trid tispiċċa. L-eżibizzjoni qiegħda mtella ġewwa l-Parlament, il-Belt Valletta. Tkun miftuħa mit-2 sal-ġimgħa mid-9 sal-5 fil-public holiday u fil-weekend mid-9 sa nofsinhar. L-eżibizzjoni għandha sal-11 ta' Diċembru.